Żbark ieħor ta' 113 l-immigranti irregolari f'pajjiżna. L-operazzjoni ta' salvataġġ bdiet kmieni s-Sibt filgħodu wara li l-awtoritajiet Maltin ġew avżati mill-forzi tas-salvataġġ Taljani li madwar 50 minn-nawtiku minn Malta kien hemm dgħajsa b'numru ta' immigranti irregolari fuqha. Dawn l-immigranti li qalu li huma mis-Somalja ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. Fuq id-dingi kien hemm 38 mara, 74 raġel u tarbija. 5 nisa kienu tqal fil-waqt li waħda minn nisa abbord kienet ukoll persuna bi bżonnijiet speċjali. Dawn l-immigranti ddaħlu f'Xatt it-Tiben għal ħabta tal-5 tas-Sibt ta' wara nofsinhar. Min Jannar li għadda daħlu f'pajjiżna 619 ir-raġel, 197 mara u 15 il-tifel u tifla. Total ta' 131. Dan kien l-ewwel żbark ta' migranti regolari f'Ġunju, b'sorsi jgħidu lil One News li hemm possibilità li fis-sigħat li ġejjin jidħlu numru ta' migranti irregolari oħra minn fuq dgħajsa li ġejja mill-limiti tat-territorju marittimu Libjan.